Fis-sensiela Qarib il-Malti ser tisimgħu silta oħra mir-romanz Id-Dinja Rota, romanz storiku Malti ta' Giuse Gallia, iddramatizzat minn Robert Scalpello. Nsalmilkom u nilqakom għal episodju 26. F'episodju 25 il-qriema ħabtu għat-tabla ħabel għar-reġiment Franċiż li kien sar jaħbad għar-rabtin. Mietu u ndarbu ħafna nies, kemm Franċiżi kif ukoll Maltin. U xi waqtiet it-taqbida deret illi ma riedet tieqaf b'xejn. Imma meta l-Maltin deru li ma setgħux ilaħqu mas-soldati Franċiżi illi kienu mħarġin sewwa fil-qasam tal-gwerra, deru l-Karkariżi ġejjin minn Fleur-de-Lis biex jgħinuhom. Kulħadd mittideħ, nisa, xjuħ u tfal, għalkemm dawn ma kinux ta' siwi kbir fit-taqbida, imma meta l-qrabat irġiel tagħhom li kienu qegħdin jissiltu rawhom ġejjin jagħtu, intlew bil-ħila u l-miżin tat-taqbida beda jxaqleb lejn il-Maltin. L-awtur ifissrinna illi l-istorja għandha ħabta tħallir qaqad barra. U dan il-baħ ma jistax ma jiġbitx l-għajnejn tal-kittieb u jfisser fi kliemu dak illi seta seħ ta' bilħaq. Fi kliem ieħor li kieku l-qormin ma ħabtux għal-Franċiżi kienu jibqgħu telgħin ir-rabat u jagħmlu ħerba mill-Maltin. U jekk joħorġu rebbieħa kienu jrabbu l-eruq u l-istorja ta' Malta kienet tieħu xejra oħra. It-taqtija li saret fi triq San Giuseppe ħdejn it-Turretta qalbet folja fl-istorja ta' Malta. Bħal qriema għamlu n-nies tal-irħula kollha ta' Malta. Barra l-belt, il-Kotonera u l-Birgu, dawn il-gżejjer waqgħu fidejn il-Maltin. U għall-ewwel darba fl-istorja tagħha misirietna kienu ħelsu mill-madmad tal-Barrani u tmexxija waqgħet fidejhom. U beda jfaħħar il-kmandant u l-mexxejja l-oħra tal-battaljun u jgħid kemm kienu nies qalbiena u għaqlin. Michel Anton Vassalli baqa l-ħin kollu ħiemed u kiebi u s-Sinjura Rosanna ma damitx mandunat li hu kellu xinkwiet qiegħed iħawadlu moħħu għalhekk biex tagħmillu l-ħila u ġġalu jiftaħ qalbu qaltlu: Michel Anton, int fejnek din il-ħabta? Ġorġu Anton, it-tnej semmewk għax ilhom ma jarawk? Vassalli tniegħat, donnu kellu qalbu miġuha. Imbagħad wieġeb: kemm xtaqt narah lil Anton. Lilu ġejt infittex. U kif għalek? Qaleb bil-ħatfa għajneħ lejn Margherita. Donnu rrid ifhemha illi hi wkoll kellha x'taqsam ma dik il-mawra tiegħu għandhom. Anton, il-ħin kollu jew fit-trunċieri jew fil-batterija. U għajla jersaq lawn da żmien? Qalet is-Sinjura Rosanna. Bħalissa jkun ħdejn it-tribuna tas-Sultan jagħti il-kelma tal-qaddis. Ma nammur infittxu hemm, qal Michel Anton, u fil-waqt li sellem bil-qima kollha ta' ħarsa taħnina lil Margherita ħareġ mid-dar u telaq lejn it-tribuna. It-tribuna hi loġġa kwadra mibnija b'sena sabiħa, bl-arma ta' Sultan Pinto fuq il-ħnejja ta' quddiem u qampina fuq il-quċċata tagħha. Qiegħda f'nofs pjazza żgħira wara bini kbir u qadim ta' żmien l-orni. Illum dik il-pjazza hi magħluqa bejn il-Knisja l-ġdida ta' San Bastjan u l-Iskola tal-Gvern. Iżda fi żmien il-Franċiżi dik il-pjazza kienet tinfetaħ fuq ir-raba tal-Armier u l-Witja tal-Marsa u minn dik il-loġġa wieħed kien iġib taħt għajnejh dik ix-xaqliba kollha u jara wkoll in-naħa ta' ġewwa tal-port illi kien jibqa' dieħel u jispiċċa f'ħafna dajjar qalb is-saqwi tal-Marsa u l-Armier. Manżul ix-xemx kuljum is-soldati qormin kienu jinġabru ħdejn dik il-loġġa jew tribuna tas-Sultan kif kienu jsejħula n-nies tar-raħal u hemm Anton Barbara li kien l-ajutant tal-battaljun kien jgħod u jaqra n-nies tal-armi, jaqassamhom għall-assa ta' billej u jagħti l-qaddis biex jiftemu bejniethom fid-dlam. Meta Michel Anton Vassalli wasal ħdejn it-tribuna, lemaħ lil Anton Barbara u xi uffiċjali oħra iduru mas-soldati biex jaraw kienu xarmati tajjeb u jwissuhom kif għandhom iġibu ruħhom fit-trunċieri jew fil-postijiet tal-assa madwar ir-raħal. Malli Anton Barbara lemaħ il-Vassalli,
telaq lis-soldati u mar ikellmu. Int fejn rasek? Kemm il-Franċiż ġeltu jitgħallem il-grammatika Maltija s'issajt, Kemm il-Franċiż? Qal Anton biex jinbex lil ħabibu. Minni Anton, ma nafx fejn nagħti rasi. Kull fejn indur ma niltaqax ħlief ma tfixkil u twejr. Tniet Mikil Anton Barbara olla rasu u tafa fuq ħabibu ħarsa illi tixet il-ħbiberija li hu kien iħoss għalih. Vassalli is-sokta jgħid. Żminijiet bħal dawn li aħna għaddejjin minnhom. Kull min jiflaħ jeħtieġ lu jaffronta sidru għal Malta, ma lili jridu jwarbuni u ma jħallunix nagħmel dmiri. Bħalissa Malta teħtieġ l-għajnuna ta' kulħadd. Qegħdin jiġbru soldati lil kull min isibu, sejrin iħallu lilek barra. Qal Barbara, donnu ma fehmx l-ment ta' Vassalli? Ili nitħabat ħafna biex nidħol fil-battaljun ta' Ħażebbuġ, iżda ma sibx ħlief tfixkil u tkewtil. Illum mort inkellem lill-kanonku Karwana, il-kap tal-battaljun tagħna. Sibtu fil-kwartier ta' San Giuseppe. Bil-kemm rrid jarani, għatali qasir u qalli li m'hemmx post għalija fil-battaljun ta' pajjiżi. Hija taġġibni. M'hemmx post għal bniedem bħalek. Intu wieħed mill-ħbieb illi konna niltaqgħu għand is-Sur Slaw. Min jaf kemm tkellimna u ftemna dwar din ir-rawxta tagħna kontra l-Franċiżi? Għal ftit tal-ħin iż-żewġ żgħażagħ baqgħu siekta jħarsu lejn xulxin. Imbagħad Anton staqsa bil-erra. Għandek xi ħiel għaliex il-kanonku jrid iwarbek? Ma nafx jien, ma nafx xejn. Biss tal-aħħar indunajt illi l-kanonku kien qiegħed jintrafa minni. Kull meta konna niltaqgħu fl-ispiżerija ta' Sur Slaw bil-kemm kien iħares lejja. Malli għalhekk Vassalli waqaf u tagħdaq qabidu fuq moħħu. Donnu kien ftakar f'xi ħaġa. Imbagħad wara li baqa' jaħseb ftit, is-sokta jgħid. Bil-ħaq kif kont insejt. Darba bil-lejl kont sibt fl-art romblu karti b'isem il-kanonku miktub fuq. Ħajtulu għand is-Sur Slaw f'waħda mill-laqat tagħna. Jidir li jent kontem mal-ħabib l-oħra. Flok illi ferraħ tal-li sibtlu dawk il-karti. Il-kanonku bħal tmezmes u minn dakinhar donnu baqa' merfuħ miegħi. Romblu karti? Tafx kien hemm miktub f'dawk il-karti? Staqsa Anton fil-waqt illi bexxaq xfarajneħ u kemmex moħħu. Jiena laqrajthom u lanqas biss ftaħthom dawk il-karti. Mikil Anton Vassalli ma kienx jaf li f'dawk il-karti kienet miktuba xieda tal-ħbiberija tal-kanonku mal-Franċiżi u t-taħwit li hu kien iħawwat magħhom. Imma l-kanonku laħaq waħal f'rasu illi Vassalli kien ara dawk il-karti u għalhekk kien jaf bil-għawar tiegħu. Din kienet ir-raġuni li l-kanonku kellu bħal biża' minn Vassalli u dejjem fittex iwarbu fil-ġemp. Issa x'beħsiebek tagħmel? Staqsa Anton wara li qgħad jaħseb ftit. Hemminni xbajt insaffaq wiċċi. Irrid imittidejja bħalek u bħal ħbieb l-oħra għal ġid ta' Malta, iżda ħadd ma jagħtini widen. Għalhekk ġejt insibek biex ittini d-dawl u tmexxini int, Anton. Anton Barbara baqa' ħiemet għal ftit tal-ħin. Imbagħad mett idu fuq spallet Vassalli u staqsih. Trid tidħol fil-battaljun tagħna. Jekk ngħidlu kelma, is-Sur Slaw joddok wieħed minna. Għalħin wieħed wiġ Vassalli ddawwal, imma mbagħad reġa' tqarras u għajnejh inkisru fil-waqt illi wieġeb. Jekk is-Sur Slaw idaħħalni fil-battaljun tiegħu, il-kanonku għandu mnejn jieħu għalih. U jiena ma rridx għad-dinja nġib li Sur Slaw fl-inkwiet. Anton Barbara qabel ma Vassalli għax u kien jaf kemm il-kanonku Karwana kien jieħu għalih mix-xejn, imma mbagħad għaddilu ħsieb minn rasu, ħabbat il-paliet ta' jdejh ma' xulxin u qal: Taf min jista' jaqilak minn din it-tabxa? Hija George. Kif? George sar ta' ġewwa ma' dawk tal-Kommissjoni tal-Gvern u l-Kommissjoni li fuq kulħadd għandha dritt iddaħlek fil-battaljun illi trid Jekk toħroġ ordni mill-Kommissjoni, il-kanonku mhux se jiksirha. Taħseb illi George għandu żmien x'jaħli fil-ftitaq tiegħi. Qal Vassalli
li kellu wiċċu ma jaqilawx u dejjem kien jibqa' lura. Għalik? Għalik, George, jagħmel kollox! George jagħmel kollox għalik! X'inti tajt? George Barbara kien jaf jgħin ruħu u jinqeda bl-okkażjonijiet li jiltaqa' magħhom. Kien żagħżugħ mimli ħeġġa fuq ruħu u moħħu jilħaqlu u jaf imur man-nies. Kellu ħabta kbira biex jindies mal-kbarat u biex jikseb il-ħbiberija tagħhom u kien jitħallat magħhom bl-akbar ħeffa u tħolija. Bħalma ħuħ ċensu kellu qalbu tħeġġeġ għall-Franċiżi, George kien mikrum wara l-Ingliżi u moħħu dejjem iberren kif jagħmel biex ixerret isimhom mal-gżira u jħabbibhom mal-Maltin. Meta qamet ir-rewwixta, George mill-ewwel għaraf li l-qofol tal-ġrajja kellu jitwetta ir-Rabat u l-Imdina, għax minn hemm taret ix-xrara illi xelet lil Malta kollha. L-Imdina wara li ħelset mill-Franċiżi saret il-belt kapitali tal-Maltin illi kienu ħadu taħt idejhom il-Gżejjer ta' Malta, barra l-belt u l-Kottonera illi kienu baqgħu taħt it-Reġija ta' Vaubois. Fost l-erba tal-Kummissjoni kien mażul il-Konti Salf Manduka, dak illi kellu l-palazz fħal Ormi, fejn kien sar jaf il-dawk ta' Barbara. U ma kellux ħbiberija żejda magħhom. Kien baqa' miksur wara l-ilsien li kienet tagħtu s-Sinjura Rosanna meta mar ifittex lill-ibnu Ewġen għandha. U mbagħad kien iddispjaċih wis meta ċensu Barbara wara li daħal fl-Imdina f'isem Napoljun kien ġieb ruħu tamqit mal-baronijiet ta' dik il-belt. Fuq kollox il-Konti kien ħalih meta ibnu kien mażul biex imur Franza. Għażla li kif seta' jifhem saret bil-maniġġi ta' ċensu Barbara. Fuq hekk il-Konti Manduka ma kienx jaħmel il-ċensu Barbara u billi kien jaf li George Barbara ma kien jaqbel xejn ma' ħuħ ċensu u kien qiegħed jagħmel minn kollox biex ifixkel u jġib fix-xejn il-ħitma ta' dak ħuħ f'din il-gżira, il-Konti ma kienx jistmer il-ħbeberija ta' dak iż-żagħżugħ u George il ma kienx jistenna min jinbutaħ biex jiddeffes u jitħabbeb ma damx ma sar ta' ġewwa mal-Konti Manduka u bis-saħħa ta' dan ma' tlieta l-oħra tal-Kommissjoni tal-Gvern. Dawk l-erba' kbarat tal-Kummissjoni kien jeħtieġilhom xi ħadd fuq ruħu jinqala biex jaqdihom fix-xogħol tal-kitba u jwassal risposti u ordnijiet. U hekk bit-tabrik tiegħu George Barbara sar wieħed mis-segretarji tal-Kommissjoni. George kien imil lejn l-Ingliżi u tir tiegħu kien li jkun jaf x'qiegħed jiġri u kif jaħsbu għall-kbarat biex iwassal kollox lil Nelson. Bħala segretarju tal-Kommissjoni, George sab ruħu fl-aħjar post biex imexxi n-nar lejn xawwatu. Michiel Anton Vassalli iltaqa' ma' George Barbara waqt li kien ħireġ mill-bieb tal-Imdina. Ara Michiel, hawn x'ġiebek? Ġejt infittxlilek, George. Jaqgħu, x'inqala? U kif qalek, George dawwar idu l-lemenija ma' dar Michiel Anton u ħadu lejn is-saqqajja. Marru jippassiġġaw bil-qajla wara ċint tal-misraħ dejn in-niċċa ta' San Pawl. Mnejn kienu jaraw fil-bot il-belt Valletta u s-swar tagħha imdawrin bit-trunċieri tal-battaljuni Maltin bil-bandieri ta' Malta jperpru mar-rieħ u kultant xi daħna illi tħabbar it-tfaqqija ta' kanun. Imma żewġ ħbieb dak il-ħin ma kellhomx moħħhom fl-imblokk tal-belt. Vassalli kien qiegħed jiftaħ qalbu ma' Barbara u jirrakkuntalu it-tfixkil illi ltaqa' miegħu meta ried jidħol fil-battaljun ta' pajjiżu ħażebuġ. Inti x'fettillek trid tidħol fil-battaljun għajt? Staqsa George b'nofs daħqa. Michiel Anton instaram għax ma stenniex dik il-mistoqsija u għall-ewwel ma arafx xi wieġeb, imbagħad wara li ħaseb ftit qal biex naqdi dmiri lejn pajjiżi, biex taqdi dmirek lejn pajjiżek. Biex taqdi dmirek lejn pajjiżek, m'hemm bżonn tmur titqaddet fi trunċieri. Tista' tidħol għal xogħol ieħor, xogħol ta' reqqa, illi minnu titnissen ix-xorti ta' Malta. Vassalli waqaf u tefajneħ lejn Barbara. Donnu jistenna jfissirlu aħjar dak illi kellu f'moħħu. Michiel, int raġel bil-aqal u tħobb il-Malta.
Jina naf li tixtieq tara għal din il-gżira tagħna ħielsa u stmata. Naf li tixtieq fiha mill-Maltin jożżu l-artom, l-sinhom u l-dak illi Alla tagħhom. Naf kemm int u hija ċansu ħabriktu biex tqanqlu xejra ġdida fost niesna. Michelangelo, jina naf kollox, imma xħaddu, għajli, xħaddu tant int kemm hija. Dak jiġġarra barra pajjiżu qalb il-barranin u inti tiġġarra f'pajjiżek fost il-ġewwinin. Lilu għajruħ traditur, lilek jgħidulek idealist. Michelangelo, in-nies ma jħabblux rashom beħsebijiet għoljin, in-nies iridu biss ħobs u qlieħ. Vassalli kien qiegħed jisma' mibluħ u mifxul. Dak il-kliem ta' George ħassu jaqa' ebes fuq udneħ u jittektiklu f'moħħu bħalma s-silġ iċekċek fuq il-ħġieġ tat-tieqa, iqajjem bniedem rieqed u mxaħxaħ fil-frix. Imbagħad wara li dam ftit imaħħaħ, Vassalli olla jgħidu l-leminija u ferfera donnu biex ikeċċi xi ħsieb illi għaddielu minn rasu. U qal, il-bniedem mhux bil-ħobs biss jgħix. Ma mingħajr il-ħobs ma jistax jgħix. Żied George li għalih il-ħajja kienet sallum biex fuqu jitla dejjem aktar il-fuq mill-oħrajn sħabu. Vassalli ma setax jiġħad illi għallanqas xi ħaġa milli semma Barbara ma kienitx vera. Imma u ma rridx jitla il-fema illi kienet tnislet f'moħħu minn xkunitu u mexxietlu għamilu matul is-snin. Il-bniedem ikun ħieni bil-ħobs u l-qlieħ, jekk fl-istess ħin ikun bla xkiel fi ħsiebu femilu. Ma dan George għajla jseħ, għax l-ebda gvern ma jħalli n-nies ħalsin għal kollox. Le, l-ebda gvern, le, Michelangelo. Għaliex, taf b'xi gvern illi lest iħalli n-nies ħalsin għal kollox? Iva. U liema, il-gvern Ingliż. Qal George bil-ħatfa, donnu kien qiegħed jistenna l-Michelangelo jesprimi dik l-opinjoni. George Barbara ma telaqx il-Michelangelo Vassalli qabel ma fissirlu l-għamla tal-gvern fl-Ingilterra, il-qawwa tagħha fl-artu fuq il-baħar, il-għana u l-ġiti li tiġbor mid-dinja kollha, faħħarlu l-aqal tal-Ministri Ingliżi, il-ħila tal-ġenerali u l-lubija tas-soldati u mbagħad urih kif Bonaparti ma seta' qatt jirbaħ l-Ingilterra għax fl-aħħar mill-aħħar din teleb il-Franza. Michelangelo Vassalli baqa' ma daħalx fil-battaljun ta' Ħażebbuġ, imma qalbu mhux talli ma berdetx, iżda xalet bil-ħrara li jagħmel xi ħaġa għal ġid ta' art twelidu. Wara t-taħdita li kellu ma' George Barbara, nibtet f'qalb Michelangelo bħal ġibda lejn l-Ingilterra. U biż-żmien dik il-ġibda bdiet tissaħħaħ u titqawwa taħt il-ħarsien ta' George. Il-Maltin ta' barra l-belt kellhom rajhom f'idejhom u kienu sidien f'pajjiżhom. Imma wara ftit ta' żmien bdew iħossu t-toqol tal-pis li kienu ndaħlu għalih. Il-ħakma teħtiex nefqa kbira u l-Maltin ma kellhomx għana mrekken mnejn iġibu. Billi l-irġiel f'saħħithom kienu kollha fuq l-armi, il-bidja marret lura. L-insiġ waqaf, il-negozju ntraħa u qam il-aks. Fuq kollox, il-ġeneral Vaubois kien qawwi u sħiħ wara swar, jaħkem fl-bliet u jinqeda bil-port biex iġib il-għajnuna minn barra. Kellu taħt ideħ soldati għalbinin veterani ta' kampanji fl-Ewropa, irġiel ta' ħila u mħarġin tajjeb u mħejjin biex malli l-kap tagħhom jagħtihom l-ordni jaqbżu fuq il-Maltin għat-taqtija. Il-gbarat u l-mexxejja tal-Maltin kienu f'baħar tankwiet u kienu migdudin minn ħsibijiet koroħ għax jekk tmisshom xorti ħażina u jkollhom iċedu l-armi, Vaubois kien iġalhom iħallsu qares għal dik il-qawma tagħhom u kien iżommhom
ħar minn irsira, il-biża tagħhom żdied meta bdew għaddejjin ix-xhur bla ma x-xorti tieħbed. L-imblokk baqa' strett, imma l-Franċiżi ma rħewx pass u l-qagħda ma tħarket la lawn u lanqas lin. Intant il-ħaks kibher. Il-ġuħ beda jafas. Ir-riżorsi naqsu. Il-Maltin għenu ruħom il-aħjar li setaw u l-onja għamlu tajjeb biflusom u bġidhom. Imma in-nefqa kienet kbira għax biex jinżamm eżerċitu mblokkat jeħtieġu mhux biss ħila u saħħa, iżda flejjes kbar. Malli għaddiet l-ewwel mewġa tar-rewwixta u taffiet is-sakra tad-dadija, il-Maltin bdew iħossu t-toqol tal-pis li ndaħlu għalih u l-mexxejja tagħhom bdew jifmu li mingħajr l-għajnuna barranija ma kinux jistgħu jrażnu l-vobwa u hekk inħolqu il-partiti. Kien hemm min ried jitlob l-għajnuna tar-re ta' Napli li kien jippretendi drittijiet fuq il-gżira. Kien hemm min semma l-Portugal li kien fi gwerra kontra Bonaparti. Kien hemm min miel lejn ir-Russja li kienet imħajra taħt f'port fil-Mediterran. Kien hemm min xtaq lura l-kavallieri. U kien hemm ukoll min tħajjar isejjaħ l-Ingliżi li ftit qabel kienu kisru il-flotta Franċiża fl-Eġittu. Malta kienet għaddejja minn dak il-baħar meta lejla waħda George Barbara tela fuq il-olja tal-Gargur u mar fil-batterija twila jistaqsi għal-kmandant Censu Borġ. Żewġ soldati Karkariżi ħaduh frazzett fejn kienu jiltaqgħu l-mexxejja tal-battaljun ta' Birkirkara. Censu Borġ kien raġel imbaċċaġ fuq ruħu jafi ħaddem moħħu u mhux nieqes minn il-sienu. Kien qiegħed fil-kamra ta' fuq ma' żewġ uffiċjali iħares bil-kannokkjali lejn il-Forti Manuel u bajneħ jiftaqat il-ases li kien hemm fiha. Meta qalulu li kien hemm żagħżugħ jixtieq ikellmu, il-kmandant nawwel it-tromba lil wieħed mill-uffiċjali li kellu ħdeh filwaqt illi qallu: Żomm il-ħin meta ddajjes mill-belt imorru l-forti biex jibiddu soldati. Fimtni? Iva, kmandant. U niżel isfel. Ġiebek. Censu staqsa lil George mal-li raħ u mal-mistoqsija għamżu ħalli joqgħod attent biex ma jgħidx xi ħaġa mistura bejniethom. Imbagħad bla ma ta' żmien lil George illi kelma, il-kmandant Borġ żied jgħid: Kont sejjer nagħmel passejn u nagħti daqqatajn l-ases tal-batterija. Trid tiġi miegħi. Mela le? U kif għalek daħħal idu taħt qabt George u ħadu miegħu. Daħlu fit-triq ta' qudiem il-kappella ta' San Ġwan fejn sabu ruħhom waħedhom. Barbara waqaf u qal lil Borġ: Il-Konti Manduka jixtieq ikelmek. Il-lejla sejrin niltaqgħu fil-palazz tiegħu taħal Ormi. Trid tiġi magħna. Min se tkunu? Staqsa Censu Borġ illi ma kienx bniedem li jħalli l-min idaħlu fin-nassa. Xi 4 irġiel galantomi. Tarafhom jekk tiġi. Wieġeb George illi kien jaf jozza l-10. Għalax nagħmlu? Qal Borġ wara li baqa' ftit jaħseb. Ġirkeb żiemel u itlaq waħdek u jien immur għar-rasi biex ma nagħtux fil-għajn. Nistennew il-xulxin qabel ma nidħlu għall-Ormi. Aħjar ma ngħaddux minn San Giuseppe għax jekk xi ħadd minn dawk ta' madwar Vitale jew Karwana jarana għandu mnejn jistaqsina fejn sejrin u jmur wassanna lil dawk iż-żewġ ġenerali. Jiena ninżel l-mżida u nitla' minn misraħ il-barrieri għal fuq tas-samra u minn hemm niġbed għal Ormi. Kif tidħol ir-raħal issib id-dar tagħna. Idħol stenni niem. Jiena ngħaddi minn qudiem il-Knisja l-qadima ta' Birkirkara u ninżel għal Ormi mit-triq ta' San Ġwakkin. Ftemna? Ftemna. Kien qarab nofs il-lejl meta f'waħda mis-swali tal-palazz ta' Manduka f'ħal Ormi iltaqgħu bis-satra 6 irġiel. Kienu jidhru li huma nies tal-affari tagħhom. Kull wieħed kellu bixra ta' rieda qawwija u fehma sħiħa. Fosthom kien hemm is-Sur Parizio tan-Naxxar,
ċensu Borġ ta' Birkirkara u George Barbara ta' Ormi. Dawk is-sinjuri għadu bil-qeda fuq siġijiet tal-ġilda madwar mejda tonda tal-ġews, illi fuqa ma kienx hemm ħlief kandilabru tal-fidda bix-xema jixħel. Allum sar nieqaf hawn sa ma nerġgħu niltaqgħu is-sliem. Għadkom kemm smajtu sil toħra mir-romanz Id-dinja rota, romanz storiku Malti ta' Giuseppe Gallia, iddramatizzat mir Robert Scalpello.